Fl-età ta' 46 sena Edward Zammit-Lewis ħal ġurament tal-ħatra bħala Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza. F'ċerimonja fil-Palazz il-ġurament ingħata fil-11 tal-ħamis filgħodu mill-President ta' Malta George Vella fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-President Vella tal-ġurament tal-ħatra lil Zammit-Lewis u bekk se jerġa' jkun fil-Kabinett wara nuqqas ta' sentejn li matulhom kien ċermen tal-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Barranin u dawk Ewropej. Jien Edward Zammit-Lewis solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza tmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Il-Ministru Zammit-Lewis ħa post Helena Dalli li ġiet nominata biex isservi bħala Kummissarju Ewropew. Il-ġurament tal-ħatra ngħata fil-preżenza ta' qrabatu li deru emozzjonati fil-mument li ngħata l-ġurament. Fit-tmiem il-ġurament tal-ħatra l-Prim Ministru tkellem dwar in-nomina ta' Helena Dalli biex isservi fil-Kummissjoni ġdida ta' von der Leyen. Ma nominajniex il-Dr. Dalli għax hija mara, imma għax hija kompetenti fuq kollox, imma ħatejn ukoll għal l-iskop illi dikjarat li għandha l-President ġdid tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen illi jkun hemm gender parity fil-Kummissjoni Ewropea. U aħna nawgurawla minn qalbna u perswas li ħadd qed tagħmel biċċa xogħol tajba ħafna, nittama wkoll illi l-forzi politiċi tal-pajjiż jingħaqdu fil-verità wara n-nomina ta' Dr. Dalli f'dan ir-rigward. Dr. Joseph Muscat ikkummenta wkoll dwar il-fatt li l-ugwaljanza se tkun imbuttata l qudiem għall-ewwel darba minn raġel. Saħaq ukoll il-Ministru Zammit-Lewis se jkompli fuq dak li bniet Helena Dalli li kienet ili resqet l-ewwel qari dwar l-att tal-ugwaljanza. Il-Prim Ministru qal ukoll li Zammit-Lewis se jkollu xogħol importanti anki biex pajjiżna jibqa' jassorbi l-100% tal-fondi Ewropej bl-għajnuna tas-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia. Dwar dan aċċenna wkoll Zammit-Lewis innifsu. L-ugwaljanza l-irġiel jistgħu mexxu gender equality, però ċertament l-ugwaljanza huwa fuq il-post tax-xogħol. L-ugwaljanza hija iktar wiesa minn gender equality. U allura iva buċċi minn quddiem ħankun qed immexxi importanza dak il-parti tal-portafoll. Il-parti l-oħra tal-portafoll kif għadu kemm semma l-Prim Ministru huwa importanti ħafna l-affarijiet Ewropew u challenges illi se jkollna qudiemna. M'għandix dubju jiena u anke Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia se nkunu qed naħdmu bħala tim biex naffaċċaw dawn l-isfidi. Intant din iċ-ċerimonja tal-ħatra li saret skont is-setat mogħtija mill-Kostituzzjoni lill-President ta' Malta saret għall-ewwel darba mill-President George Vella li ilu fil-kariga kważi 4 xhur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.